L-ex Chief of Staff ta' Kastilja Keith Schembri qed ikun investigat b'mod attiv iżda b'kawtela. Sostna dan l-aġent kummissarju tal-Pulizija Carmelo Magri li f'intervista mal-Independent tkellem għall-ewwel darba dwar it-task force li twaqfet dan l-aħħar dan fil-waqt li talab ukoll għajnuna tal-Europol. Għalkemm ma elaborax x'rid ifisser meta qal li Keith Schembri nsab investigat b'kawtela, Carmelo Magri jgħid li l-investigazzjonijiet se jkunu konklużi b'suċċess. Mhux ċar eżatt fuq liema każ qed ikun investigat Schembri għalkemm nafu illi l-imprenditur Jorgen Fenech kien kixef sensittività dwaru u l-allegat involviment fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Ftit qabel tħabbret ir-riżenja ta' Keith Schembri f'Novembru li għadda, NetNews kien kixef laqgħa sigrita li saret bejn Schembri u l-ex Prim Ministru Joseph Muscat fir-residenza ta' Muscat f'Burmarrat. Sa issa għadu mhux magħruf jekk l-ex Chief of Staff hux qed jiġi investigat anke dwar ir-rabtiet tiegħu mal-kumpanija sigrita 17 Black li hi ta' Jorgen Fenech. Intant, f'din l-istess intervista, l-aġent kummissarju jitkellem ukoll dwar l-iskandlu fil-korp tal-Pulizija li ġie żvelat fi frar li għadda u jispjega kemm kien diżappuntat bl-aħbarijiet li ħarġu dwar eluf ta' euro fi ħlasijiet minn taħt, stejjer ta' teddid fuq uffiċjali oħra tal-Pulizija, serq ta' fuel, xibka ta' ħbiberiji, ċitazzjonijiet maħfura b'mod abbużiv u ħafna aktar. Carmelo Magri insisti li dan l-iskandlu ħareġ fid-der sempliċement tpattija tal-Pulizija bejniethom. Bħalissa hemm 34 uffiċjal fuq police bail. Aktar kmieni din il-ġimgħa dan l-istazzjon żvela li l-Pulizija akkużati bl-iskandlu tal-overtime u l-ħlasijiet minn taħt se jitresqu l-qorti sa nofs dan ix-xahar.